Il-ġurnalisti Maltin ingħaqdu flimkien għal manifestazzjoni ta' solidarjetà u tislima lejn Daphne Caruana Galizia. Caruana Galizia nqatlet brutalment nhar it-tnejn li għadda b'karozza bomba. Ġurnalisti esprimew id-dispjaċir u x-xokk tagħhom għal dan il-qtil li qed isejħulu bħala attakk fuq id-demokrazija. Il-mixja ta' solidarjetà bdiet minn quddiem il-Parlament u spiċċat quddiem il-bini tal-qorti. Rikors ippreżentat fil-qorti minn Norma Saliba, il-President tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin fisem il-Kmamar tal-Aħbarijiet kollha ta' Malta, talab li fl-investigazzjoni jitħarsu s-sorsi kollha li kellha Daphne Caruana Galizia, kemm għall-istejjer li kienet ippubblikat u kemm għal dawk li kienet taħdem fuqhom. Bilan illi fl-istess waqt illi wieħed jasal għal din l-investigazzjoni blodda kollha illi għandu disponibbli għal-liġi, aħna qegħdin nitolbu lill-maġistrat li fl-istess waqt li qed jagħmel ix-xogħol tiegħu mingħajr ma nippreġudikaw l-investigazzjoni li qed jagħmel madankollu jipproteġi s-sorsi kollha tal-vittma. Intant għal din il-mixja li kellha tkun għall-ġurnalisti biss, attendew għaliha deputati u esponenti nazzjonalisti. Fosthom Simon Busuttil, Herman Schiavone, Charlo Bonnici, David Agius u Paolo Borch Olivier.